B'investiment ta' 12 miljun euro il-Gvern se jibni dar tal-anzjani ġdida f'Birkirkara. Id-dar fit-triq Ganu se takkomoda 150 anzjani jew anzjana biex xogħlijiet mistennija jibdew fil-ġimgħat li ġejjin biex tkun lesta fi żmien 3 snin. Dan l-investiment tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari Anthony Agius Decelis flimkien mal-Ministri Michael Falzon u Konrad Mizzi. Il-Ministru Falzon spjega kif din id-dar se jkollha qatt ta' faċilitajiet oħra fosthom ġim u wkoll 6 postijiet ta' night shelter biex dawk li jqogħdu fil-komunità ikollhom fejn jorqdu. Imma qed naraw ukoll li noħorġu barra mid-dar fis-sens li pereżempju ħajkun hawn night shelter hawnhekk illi allura jiġu jużaw id-dar biex ngħidlek flaxija ċertu anzjani qed naraw li jkun hawn servizzi oħrajn, qed naraw li jnagħtu servizz mhux biss ġoddar imma anke barra fil-komunità. Hija xi ħaġa li tejjeb ħafna dik li l-feeling ta' komunità anke tal-anzjani tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius Decelis qal kif dan il-proġett se jgħin biex tkompli tonqos il-lista ta' stennija ta' dawk li qed jistennew biex jidħlu f'dar tal-anzjani. Rajna kemm għandna bżonn li ninvestu anki għal bżonnijiet ta' persuni b'dimensja pereżempju, għamilna studju professjonali u qegħdin nippreparaw il-pajjiżna biex ma jkunx hemm anzjani li qegħdin ibatu ġewwa darhom. Għandna proġett għaddej ġewwa San Vincenz fejn qegħdin nippreparaw 500 sodda oħra għal anzjani tagħna li jkollhom bżonn kura iktar intensiva u qegħdin nagħmlu dan il-proġett. Barra minn hekk qegħdin nixxu sodod public-private partnership fil-komunità. Il-Ministru Konrad Mizzi responsabbli mill-Aġenzija tal-Gvern Projects Malta qal li l-proġett se jaħseb ukoll għal dawk li jqogħdu fil-madwar. Dan huwa proġett li se jkun best practice dak li għandu x'taqsam ma' kostruzzjoni u se neħdu ħsieb ukoll li jkun hemm car park taħt l-art terba' solari biex innaqsu l-problema tat-traffiku tal-parkeġġ ġewwa Birkirkara. Apparti minn dan kollu, id-diżin sar kollaborazzjoni sħiħa mal-Ministeru tas-Soċjal biex il-ħtiġijiet tal-anzjani preżenti u futuri nilqgħu għalihom fid-diżin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.